Daħalt fija għaxritin, stajtet li, imma tant kont miġbut liħ, daħal li t-taksi portoma kien kini sefir li tħalt fija. Xed il-middleman Melvin Toma, iċu to li nifilti l-ta defni Karwana Galizja, meta mistoqsim il-bord li jati l-inkjesta publika għali xobda l-istruzzjoni ta' Jorgen Fenek u għatell il karwana Galizja. Qabel kontin isu l-ikbar ħabib, imma l-lum Jorgin Fenek Alija għalar bniedem li għon ġodd-dinja, għaxġin ħabib għatman daħlu f'dak li daħħanni, xħet tawma li għalli għatma ġimeddet minn Jorgin Fenek. L-imħallef Michael Malia saqsieħ iġeferin ta' tlujiva, ma' realizzajċ il-konsegwenzi x'seta' kienu ta' dan il-qtil, u vintawma ma maħasajtomġ dawk laffariet le. L-imħallef Malia saqsieħu kol jek għatx saqsal l-Jorgin Fenek jek kinshi għaf xinu jgħamil. Toma u li le. Melvin Toma xiet li għatma wassal li l-Jorgen Fenek id-dar ta' Joseph Muscat, għatma waslu l-Girgenti. Jien bil-ġurament nejt li jektejd li fejġi l-Girgenti nejt l ma nafxezat. Irakonda izda li darba Fenek ċempillu biex u waslu l-Aeroport u għallu li għandu festin l-Girgenti. Mistoqsi mill mħallef mallija jik kollu għatċi s Joseph Muscat, Melvin Toma għal jorgen Fenek għatma semma mkien l-Joseph Muscat. Toma xiet, darba li l-Jorgin etlu, kiku floko kin kellem li l-Josef Muscat. iżda Jorgin fenek għalli li dak ikun li ikbar zbal li namil. Dwar l-ex assistent kummissarju Silvio Valletta, to qal għalli darba marri razzetta fenek ura li l-Silvio Valletta jittawal. La da fenek arfu li Valletta għallu li wittxu muġdit mal-Pulizija, Melvin to ma għalli u ma kellu każijiet mal l u daħal l-orti darba fuq self -ta flus u darbu ħrax kellu argument. Tow ma li fenek kien jajlu li kien jaf diktar li l-kicċken li l-Silvio Valletta. Dwar Johan Kremona jissiħeb fin negozju ma fenek, Tow ma li kien jaf kollox, tant ta li kien prezent tlet laqat, fej kien emmu kol Kremona u fenek. Tow ma ta ġurament menċet u Johan Kremona ridni nejt li jek nitkellem ma' Alfred De Giorgio nejdu li l-flus li tajtom ħatto minant Chris Cardona. Kienu joqdu jajdu li biex nsemmi l imma jinnahlef li l-flus ħattom minant Jorgen Fenek. Jorgen Fenek ta' Tomas abba ni noqtola. Melvin Tomma li ju għandu 42 sena u fħajtu kolla għatmal ta' ma' Kriskardona u lanqas għas maltaqa ma persuna viċintijaw. Mistoqsid dwar kiex kembri, jien bil-ġurament senerġanejda li l kiċkembri kembri fil-keffa, għax fenek ma għalli li kellu xjaqsam. Għanzi fenek għalli li xkembri kessax me taqallu xamel u li Fu l pedana ta' xieda, tow ma' għall, nitlop li l ta' Malta nħu l-forka jekk joħroċ li xaħti joħor tan il-flus biex tinqata l-karwana Galizja. Imbik kemmel vin ma' għall li l-defni għatluwa 16 16 ottubru u t-liftħajti da' u għadni sallum. Qal li nhar rabat u erant Monsinjur Degwara imma ma jistax joqgħod kwiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li xandru fuq one. Permezz ta' One